Il-Ministeru għall-Ambjent qiegħed jaħdem fuq għadd ta' miżuri sabiex b'mod immedjat is-sitwazzjoni tal-ħaddiema tal-iskips fil-qasam tal-kostruzzjoni tiġi lura n-normal. Dan kif ħaddiema fil-qasam tal-kostruzzjoni mhux jitħallew mis-sidien tal-barrieri jordmu l-iskart tal-kostruzzjoni fil-barrieri tagħhom. Ir-raġuni wara dan fi kliem il-ħaddiema nfushom hija l-iskart tal-kostruzzjoni mhux ikun isseparat iżda miżawd materjal imħallat fosthom ħadid. Għadd li qed iħalli bosta konsegwenzi kemm fuq il-ħaddiem li qed jirrifjuta x-xogħol kif ukoll fuq il-klijenti nfushom hekk kif mhumiex jinqdew. B'reazzjoni għal dan, Doris Samud Bonnici mill-Green Skip Services saħqet li s-soluzzjoni hi li s-sidien tal-barrieri jilqgħu tip ta' skart anke mħallat. Kelliem mal-Ministeru tal-Ambjent qal li hemm numru ta' permessi operazzjonali li ser jiġu trattati bi priorità u qiegħda ssir evalwazzjoni tal-barrieri kollha inkluż dawk li huma mikrija mill-Gvern. Dan fl-istess waqt li f'każ li l-iżblokk ma jsirx, il-Ministeru jista' jaġixxi b'mod in extremis u jikkapparra xi volumi mill-barrieri. L-istess kelliem f'isem il-Ministeru sostna li jifhem li dawn is-soluzzjonijiet mhumiex se joffru soluzzjoni fit-tul u saret talba lill-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi l-ERA sabiex toħloq politika biex tinstab soluzzjoni dejjima. Dan fil-waqt li hemm miżuri maħsuba biex ikun hemm aktar spazju aċċessibbli għar-rimi ta' skart ta' kostruzzjoni.